Kif il-ħadd fis-satejn ta' wara nofsinhar għala il-perjodu li matulu setgħu jippreżentaw id-dikjarazzjonijiet tal-interess tagħhom kandidati għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissjoni Elettorali Records u Data tal-Partit Nazzjonalista ħabbret li rċivit b'kollox żewġ espressjonijiet ta' interess għal din il-kariga. Fis-tqarrija minn Mario Callusi, chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Records u Data tal-Partit Nazzjonalista. Ġi konfermat li l-kandidati prospettivi għal karika ta' kap tal-Partit Nazzjonalista li mlew il-formula ta' dikjarazzjoni tal-interess tagħhom huma Alex Borch u Adrian Delija. L-25 ta' Ġunju fil-11 il-Kummissjoni rċiviet dikjarazzjoni ta' interess għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista mingħand Alex Borch, filwaqt li stibt 28 ta' Ġunju fl-10 ta' filgħodu irċiviet dikjarazzjoni ta' interess tal-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista mingħand Adrian Delija. Kif jistipula artiklu 9A tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Is-sejħa għall-espressjoni ta' interess għal din il-kariga kienet miftuħa għal 7 ijiem. Fetħet nhar il-ħadd 22 ta' Ġunju fis-satejn ta' wara nofsinhar u għalqet il-ħadd 29 ta' Ġunju. Dan il-proċess beda wara li bħallum ġimgħa il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista nieda l-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Issa kif jipprovdi l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista trid fi żmien jumejn mill-eluq ta' din sejħa tibgħat l-ismijiet tal-membri tal-partit li jkunu ndikjaraw l-interess tagħhom f'din il-kariga l-Kummissjoni kandidati tal-Partit Nazzjonalista li minnaħa tagħha tniedi li verifiki meħtieġa. Dan il-proċess ta' due diligence jista' jieħu sa massimu ta' 6 ġimgħat u wara li jintemm il-Kummissjoni kandidati tibgħat ir-rapport tagħha lill-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista u lill-Kummissjoni Elettorali. Dikjarazzjonijiet dwar jekk il-membri li esprimew l-interess tagħhom jissodisfawx il-kriterji tal-verifika. Wara fi żmien 3 ijiem. Il-Kummissjoni Elettorali tiftaħ uffiċjalment in-nomini għal din il-kariga għal perjodu ta' 5 ijiem. F'dan il-perjodu jkunu jistgħu jitfgħu in-nomina biss dawk li jkunu esprimew l-interess tagħhom u għaddew mill-proċess ta' due diligence.